Min kiet talba tal-speaker tal-kamera l-mepa naqset mill-li tibba t fil-ħina l-laħarlaqa tal kumitat Parlamentari dwarit rapiswet, problema nazjonali li tinħas l-aktar fil-lokalitajiet tan-naħat isfel ta' Malta fis għal-kelme kelma u l-laborista Silvio Parnis għal li dan il-mod dispreċattiv li il mepa trattat il-Komitat Parlamentari ti-rifletti l-attitudni ta' Gonzi pien fil-konfront ta' residenti ta' naħat isfel ta' Malta. Silvio Parnis għal li inaċċettabli l-iskuza li natat mit-ċermen tal-mepa li mandbat ħat minħabba zballa amministrativ. Il-Partit Laburista fakkar kif għal-kemmi trapiswet il-u jkun konvenjent samment mimet disajnijiet kim bis s-sena li għaddit l-mepa ikkonkludit studju li identifika l-Power Station tal-Marsa bħala is-sur sew ta' trapp. Fattur li kemm il-Partit Laburista kif ukoll diversi esperti ambjentali kienu no il is-snin jgħidu pubblikament. Il-Partit Laburista remarka li l-problema ta' trapiswet mhijiex problema tal-passat, għaliex ir-residenti fl-inħawi tal-Power Station tal-Marsa għadhom sal esposti għal dan l-inkonvenjent. Silvio Parnis għal li din is-sitwazzjoni mhux biss tikkonferma l-falliment ta' Gonzi pien fil-politika tal-enerġija Emija jaw kol eżempju ta' nuqqas ta' dinjeta lejn residenti fin-naħat isfel tal-pajis li għet ikunu trattati bħala ċittadini ta' t klassi.